Insellmulkom u nilqawkom għall-ewwel episodju ta' Xi Qrajt dan l-aħħar għas-sena 2016. Illum se niltaqgħu ma' Marija Greganado, poeta, lettur, traduttriċi u ħafna aktar. Riċentement Marija rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb 2015 bil-ġabra ta' poeżiji tagħha taħt il-Kpiebel ta' Jnejja. Fl-istess serata ngħatat ukoll il-Premju għal kontribut siewi għall-letteratura u l-kotba. Allura Marija, Xi Qrajt dan l-aħħar. L-ewwel ħaġa nixtieq ngħid is-sena tajba lil kulħadd lilek ukoll. U dal-aħħar rajt ktieb ta' Mohsin Hamid jismu The Reluctant Fundamentalist li jaħsbu li ju a book of the decade. Infatti fl-Universitajiet Amerikani jissuġġerixxi li jaqraw qabel ma jidħlu l-Università. U ta' student Pakistani kif inhu l-awtur jismu Changes li jistudja Princeton University l-Amerika imur tajjeb ħafna wara ukoll fil-kumpanija li jidħol fiha għax kien igradwa fil-finanzi u ftit jasal sal-quċċata tas-suċċess ikun hemm wieħed jismu Jim li vera jimbuttaħ u jibgħatu ħiċċili għax il-kumpanija tkun jekk jixtru l-art, jekk jivvaljaw l-art biex jixtriha xi industrija ieħor. U hemmhekk jintaqa' ma' wieħed Gian Battista li jiftaħlu għajnejh li hu qed jaħdem għall-Amerikani, però li ma jippurtahomx għan-nies imma għal profit biss. Waqt dan iż-żmien jintaqa' ma' tfajla Erika li innamra minna, pero innamrata minn wieħed li ġamiet u jisa mejta ġewwa. U ikollhom sess imma qed taħseb fl-ieħor. U wara li jiġi lura miċ-Ċili li kienet daħlet ġo sptar mentali. U wara li jiġi lura miċ-Ċili isib li kienet sparixxiet u sabuha bil-ħwejjeġ biss ma jafux saru minna. Insomma wara li iltaqa' ma' Ġwan Battist kien telaq ix-xogħol anke f'Ċili, jitlaq ix-xogħol hemmhekk, mhux jitlaq jibża jinduna li mhux ma jridx jaħdem iżjed. Imur lura il-Pakistan fejn isir lecturer u iħalli d-daqna. U kien induna li wara 9/11 l-Amerika bdew iħarsu lih b'suspett. U insomma jsir ftit revolutionary. Issa il-ktieb hu qed jitkellem biss monologu. U qed ikellem il xi ħadd li ma nafux minnu, però mir-reazzjonijiet tiegħu ma narawhomx u stess jirrakkonta. U xi tweġiba naħseb li hu Amerikan, u il-Pakistis Changes ma jindunax, ma jkunx jaf eżatti, però jissuspettaħ. U l-ktieb oġobni minħabba il-suspett il-ħin kollu li meta jkunu l-Amerika jissuspettawh wara 9/11. U meta l-Amerikan jiġi fil-Pakistan ta' jissuspettaħ ukoll. Fimtni? Infatti il-ktieb jispiċċa li qed jimxu il-waiter li kien servihom jimxu warajhom u dal-Amerikan iżjed isir nervuż. U fl-aħħar joħroġ xi ħaġa mill-but l-Amerikan li qisha metall u ma nafux jekk kien credit card jew revolver. Jiġifieri il-kalbi l-istess bħalma kienu l-ħwejjeġ ta' Erika. Jiġifieri di li inti ma tafx eżattament qed jiġri hija għas-suspett matul il-ktieb. Marija, sa nieqfu fuq dan il-misteru, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Grazzi lilek, Antonella. Aħna nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna, nawguralkom ġdid is-sena tajba, narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Oh